Kulħadd maħnuq sejħulek għax tħassruk biex forsi tibdel kull ħsieb li rwiefen tqal ta' droga ġrew bħasrib ma fimx x'inhuma dal-ħbieb ħarist lill-mewġ imoddi mim li xewk il-labra l-mewt nas għatuni n-nifs ejnuni namel pass fin gassa tħares ċas jitġeddu l-jim tal-ken zerni fid-dawl tal-wens inta zuwajlek ħallik mitwuq int mart li fuq xemx tal-ruq ħatta era min li rmit inta b'nattif kirit inta zuwajlek sejħa tasir sfida l-bira umxil qudiem rimorsu fer tiswiqa għal-ġejjin mid-delli jifga bitrab ġabek tallab maritu l-sir ħallil bikiet li jidmu fi sħab ftakar l-anjiet b'kitarra ftar fil-wit iddi antika għaddit segwejt program